Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binki pizza madness tal-Pieta. Għal pizzet ta' kwalità bi prezzijiet tal-but ta', ta kulħadd. Għin sal-milkom, jien Lorjana Brinkat, natikom merħba l-ġima ta' Kamra Sportiva. Il-program li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan il-network ser joffrilkom l matul din il-ġima. Fil-program ta' lejla ser jinneraw l-iskeda li għedin nipreparaw għalikom bejn il-lejla il-ġima 5 ta' april u l-ħamis 11 ta' april li ġej. Il-lejla fit-tminja ser jikonna l-għol programmi sensiela mic ta' din il-ġima fejn ma għahna sejrin id-diskutu t-let lobit li kena f il f ġewwa l-ġima għal-Ingilterra. Jiftah is-siparju Julian Grishti, b'reazzjoni t-jawa l-loba Liverpool FC kontra Sheffield United u wara għahni simawli l-Kirch bil-kommenti fuq Arsenal kontra Luton Town. l aħħar parti tal-programm sir tkun id-dedikata il-konfront bejn Chelsea u Manchester United b'Karima el braxi u Oliver Xikluna jiejdu taħħom fuq din il-loba li ser tkun intlabet 24 sija qabel. il ħadd fil ħodu għal ħabta ta' disaw kwart l-editur Antonello Abela ser jina għatmana fxandira diretta tit momenti wara t-mim il-Grand Prix tal-ġappun tal-Formula 1 biex jitina r-reazzjoni tijaw fuq dakollu li ser jinkunnu rajna ġowa Suzuka fil bat, mbagħad ikollna xandira diretta ta' Migzone, fejn matul ser nisimaw nisimgħu l-kummenti ta' Kerġ kembri l konfront bejn Brighton and hove albion u arsenal qabel ma mbagħad immorru għas serja biex nisimgħu r-reazzjonijiet ta' joseph magri għal milan kontra lecce u karl parnis għad-derbi ta' Roma bejn roma u lazio it-tnejn fis-seba' ikollna t-tielet programm mis-sensiela għal din il-ġimgħa. nibdu billi nisimgħu r reazzjoni ta' Karim el braxi għal logħba Sheffield United kontra Chelsea u nkomplu billi nieħdu l-kummenti tal loba Juventus kontra Fiorentina minant Mark Schembri. Il-programm jagħlaq bir-reazzjoni ta' Oliver Cicluna u Julien Grishti għal konfronti ieħor mill-aktar mistenni ġewwa l-Ingilterra, Manchester United kontra Liverpool FC l-editur Antonello Abela jirriturna fil-11 din id-darba biex jitina reazzjoni tijaw fxandira diretta tal-loba u eze kontra Inter li ser tkun intemmet ftit tal-momenti qabel. L-14 ta' april fit-8 nisimu reazzjoni ta' Kerċ Kembri għall-ewwel konfront mill-kwarti tal-finali tal-UEFA Champions League bejn Arsenal u Bayern Munich f'xandira rekordjata. Il-ħamis 11 ta' april fil-11 kwart ninaqdu ma' Joseph Magri u Karl Parnis fxandira diretta biex l-kommenti taħħoma l-lowel leg mil kwarti tal-finali tal-UEFA Europa League bejn Milan u Roma fl-ħar program essensi la' Mix Zone li siri kolna għal din il-ġima. Infakru fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu sew dan il-programm. Il Kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu nerġaw niltaqgħu bħal -um ġimgħa, jien Loriana Brinkat nirringrazzjakom tal segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għal programm li jmiss. dan il-programm ġie mwassal ilkom xewqat ta' binkies pizza madness tal pieta għal pizziet ta' kwalità bi prezzijiet għal but ta' kulħadd